L-adwa tajba l-kulħadd, nispert insabu tajbin illum. Jiena Abigail mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu u llum flimkien se naqraw ktieb jismu Pito u Pita b'kitba ta' Daniela Zerafa u diżinji ta' Matthew Stroud. Ejja naraw x'se jagħmlu dawn l-asafar illum. Nistgħu nagħtu titwila l-ħarsetta ta' wara biex naraw fuq x'inhu dan il-ktieb. Pito u Pita huma żewġ pitirrossi gustużi u ferrieħa u l-għaxqa tagħhom jittajru u jilagħbu flimkien. Sħabhom spiss jarawhom ma' kokka l-ġmiel tagħha jisimha Muki u jistaġbu kemm jidhru jinġiebu u jinħabbu flimkien. Imma Pito u Pita kif spiċċaw ma' din il-kokka u min hi Petrina u tgħid ma' min joqogħdu jilagħbu noli u pulizija u ħallelin. Ejja magħna fid-dinja ta' Pito u Pita u malajr issir taf kollox. Muki hija kokka għarfa. Hija tgħix f'tarf ir-raħal f'bejta kbira u sabiħa. Muki bniet il-bejda tagħha fuq siġra għolja biex tkun tista' tara dak kollu li jkun għaddej fir-raħal tagħha. Hija għandha għajnejha kbar, tondi u jleqqu u għandha qalba tajba u ħanina. Muki m'għandix tfal tagħha, imma fil-bejta magħha bħalissa qed trabbi żewġ pitirrossi li jisimhom Pito u Pita. Meta rathom għall-ewwel darba, Muki qaltilhom kemm intom ċkejknin gustużi, naf li ma tantx tafuni, imma naf li se nsiru ħbieb kbar, għax jilni ħafna nistenna li nsir nafkom. Muki tieħu ħsieb dawn il-pitirrossi billi tagħtihom x'jieklu minn dak li taqbad u tnadfilhom ir-rix biex iħossuhom sbieħ u notfa bħalma hi Muki l-kokka. Meta tnaddafhom u jimlew żaqhom, irħilhom jisemmaw leħinhom bsit bsit, bsit bsit. Kemm aħna ferħanin, grazzi Muki, grazzi Muki. Il-mama propja ta' Pita u Pito kienet pitirrossa l-ġmiel tagħha jisimha Petrina. Iżda din kellha ħafna tfal u ma setax tħossibhom kollha. Bekk talbet l-għajnuna ta' Muki l-kokka għaliex kulħadd kien jaf kemm kellha qalba tajba u kemm tħobb tgħin lil kull min ikollu bżonna. X'se naqbad nagħmel, kif se nlaħaq? Staqsitha Petrina. Jien nista' ngħinek, wiġbitha Muki, imma aħna pitirrossi u inti kokka, qaltilha mama Petrina. B'daqshekk, kompliet Muki, l-imħabba ta' għadna flimkien. Jien nuħu gost ħsieb li pitirrossi żgħar tiegħek. Bsit bsit. Pito u Pita jafu li Muki l-kokka mhijiex il-mama proprja tagħhom, imma xorta jħobbuha ħafna. Magħhom iħossuha siguri u ferħana għax tieħu ħsiebhom u tħarrishom mill-perikli. Jiena inħobbkom ħafna, spiss tgħidilhom Muki. U huma jirrispondu billi jannula għanja sabiħa kif jafu jannu biss il-pitirrossi. Ġieli smajtuha l-għanja tagħhom? Bsit Muki bdew jgħidula, bsit, bsit, bsit. Lill-mama propja tagħhom jħobbuha ħafna wkoll għaliex jafu li tħobbhom u tixtieq li tarhom jikbru sbieħ u b'saħħithom. Muki l-kokka tieħodhom jaraw lill-mama tagħhom u lil ħuthom u tgħid kemm jieħdu gost jilagħbu u jtiru flimkien. X'tip ta' logħob taħsbu jilagħbu dawn il-pitirrossi? Il-mama tagħhom dejjem tbushom bewsa kbira qabel imorru lura ma' Muki l-kokka. Oqgħodu bravi ta' tgħidilhom
u wobdu lil Muki daqs li kieku omkom. Il-logħba favorita ta' Pita hija Noli, fil-waqt li ta' Pito hija pulizija u ħallenin. Meta jiltaqgħu maħutom, l-għaxqa tagħhom jilagħbu dan il-logħb. Peress li jkunu ħafna, l-avventura tiżdied. Muki l-kokka tgħidilhom li meta jikbru u jkunu talmu sew jikkaċċjaw u jżommu lilhom infushom it-taf, ikunu jistgħu jmorru jgħixu mal-mama tagħhom Petrina. Moħħkomaw tgħidilhom ħalli tikbru u titalmu u tkunu tafu tieħdu ħsieb tagħkom infuskom. Imma sakemm jikbru, Pito u Pita se jibqgħu jgħixu fil-bejta ta' Muki. Huma kuntenti ħafna jgħixu ma' Muki għax jafu li din tħobbhom ħafna wkoll u qed tgħin lill-familja tagħhom. U hekk wasalna fit-tmiem ta' dan il-ktieb. U ħanara tiftakrux kif ħadet ħsiebhom Muki lil Pito u lil Pita. U inti min huma n-nies jieħdu ħsiebek? U issa jekk ġobkom dan il-ktieb, flimkien se nagħmlu għasfur magħmul mill-karti tal-origami. U ħanurikom kif jien kull ma għandkom bżonn hija biċċa karta, idealment kwadra, imma jekk għandkom waħda normali, A4, tistgħu tużaw ukoll l-imqas u ovvjament jista' jgħinkom xi ħadd li jħossibkom biex naqtaw kaxxa jew kwadru minnha. U qabel nibdew, għandi hawnhekk ukoll xi istruzzjonijiet ta' kif tista' tagħmel dan l-asfur tal-origami li tistgħu forsi tafsu poż u tarawhom iktar mill-viċin. Lesti? Tajjeb, ħanibdew. Mela, l-ewwel nibdew bil-karta li għandna u biex nagħmlu kwadru nistgħu naqbdu tarf u nitwu hekk biex nifformaw triangolu. U b'ħafna attenzjoni nistgħu naqtaw din il-biċċa ta' hekk biex niffurmaw kwadru. Tajjeb wisq. Importanti li naraw illi l-ponot ikunu jmissu ma' xulxin u ma jkollniex trufijiet żejda għax il-preċiżjoni hija kollox fl-origami. Tajjeb wisq. Issa, la darba għandna dan il-kwadru, nibdew billi naqtaw nistgħu nitwu biċċa hekk. Mbagħad nerġgħu nitwu in-naħa l-oħra bid-diagonali. Biex tiġina mitwija forma ta' salib miż-żewġ naħat, nagħmlu naħa, nagħmlu in-naħa l-oħra. Mbagħad niftħu din il-parti u nniżluha biex inġibuha f'forma ta' kwadru. Mela l-ewwel tkun triangolu hekk. Mbagħad nitwu din il-biċċa biex inġibuha kwadru hekk. U mbagħad ndawru l-folja u nagħmlu l-istess in-naħa l-oħra. Li hu importanti hu li naraw li t-truf kollha jiġu mitwijin ma' xulxin. Tajjeb ħafna. La darba għandkom din il-forma, nistgħu naqbdu tarf min-naħa u nġibuha mal-linja tan-nofs preċiż. U naraw li tkun mitwija sew. U nagħmlu l-istess
bin-naħa l-oħra. U naraw li tkun mitwija sew. Nistgħu ndawru l-folja u nagħmlu l-istess in-naħa l-oħra biex iż-żewġ naħat jiġuna pariċċ. Tajjeb ħafna. Issa, nerġgħu niftħu dawn iż-żewġ biċċiet ta' hawnhekk hekk u niftħu din l-ewwel parti ta' quddiem. U b'ħafna attenzjoni nitwa l-isfel. Naraw li nitwa fuq il-linji. U nġibuha forma ta' dijamant. U l-istess in-naħa l-oħra. Niftħu dawn iż-żewġ biċċiet. Nollu l-biċċa l hawnhekk. U nitwu skont il-linji li ġa għamilna biex tiġina forma ta' dijamant. U naraw li kull linja qiegħda ippressata sewwa. Tajjeb wisq, la darba formajna din il-forma nistgħu nerġa' naqbdu kull tarf u nitwuh il-ġewwa. Mela għandna wieħed, naraw li jiġi pulit u preċiż kemm jista' jkun. Tnejn. Nerġgħu nitwu n-naħa l-oħra. Nġibu l-punta sa mal-linja tan-nofs. Tlieta. Naraw li jkunu mitwijin sew. U l-aħħar waħda 4. Tajjeb. La darba jkollkom din il-forma, dawn iż-żewġ ponotek, se naqbdu waħda minnhom u ntellawha il-fuq b'dan il-mod u ħanaqbdu wkoll tan-naħa l-oħra u nitwhom hekk biex inkunu tajna il-forma tat-tinja kif se tiġi. Niftħu minn din naħa u nawġuha il-fuq. U nerġgħu nagħlquha bil-kontra. Hekk. U mbagħad niftħu n-naħa l-oħra. Indaħluha ġewwa u nerġgħu noħorġuha hekk kważi lesti. Kull ma jonqosna hu illi naqbdu naħa minnhom li mnaħa tridu intom u nawġuha il-ġewwa. Nerġgħu noħorġuha u nafsuha biex hekk inkunu ffurmajna ir-ras. Hekk għandna d-demb u l-aħħar pass u li nniżlu il-ġwiena. Sabiex ikun jista' jtir ukoll. U hekk tistgħu tagħmlu iktar minn wieħed biex ikollkom żewġ asafar bħal-Pito u Pita. Nispera ħadtu pjaċir taqraw dan il-ktieb u tsegwu din l-istorja miegħi u nispera nerġa' narakom daqt. Saħħa u ċaw!